L-estremisti fi dan il-Partit Nazzjonalista tippruvaw ixewxu l-poplu biex jinżel fit-toroq jipprotesta waqt li ma jridux iħallu l-istituzzjonijiet fil-pajjiż jaħdmu, anki jekk iridu jilagħbuha tal-paladini tas-Santa ta' dritt u l-governanza tajba. B'reazzjoni għal sqarrija firmata mill-kellim nazzjonalista Kerl Aquilina, il-perċimes tal-faxxa estremista li tmexxi lil Bernard Grech minn imnieħru, il-Partit Laburista qal li joħroġ biċ-ċar kemm tal-Partit Nazzjonalista huma disprati għal poter. Fil-fatt infexxew jeddu biex jisaħnu l-irjus b'rabta mal-proċeduri dwar 17 Black. Il-Partit Laburista li spiċċa klim sabiħ dwar rule of law jew ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu għax Kerl Aquilina fex jgħajjeru jeddet li Prim Ministru Roberta Bela. Minkejja darnat fi sqarrija tal-Partit Laburista li l-Prim Ministru mhux se jibża mill-ebda teddid ta' politiku disprat bħalma hu Kerl Aquilina u se jħalli proċeduri legali jagħmlu xogħolhom u se jħalli l-qorti l-istituzzjonijiet jaħdmu fil-kwiet. L-istess Aquilina li saftit ilu ġimgħajjer buġarrum il-politiku fallu Jason Azzopardi, issa reġgħu tanqu f'dadija ta' mibeda kontra Gvern Laburista. Aquilina wkoll infexxi attakka biħdura l-Avukat Ġenerali. Il-Partit Laburista temm jgħid li flok tagħmel argumenti responsabbli klikka mikula meħdura politika li tmexxi l-oppożizzjoni qed tinfex tajru tgħeddet. Veru każ idilfu rashom fil-ġen biex jaħtfu l-pajjiż f'idejhom.